Aktar minn 40 sena ilu Malta kienet diġà wriet l-abilità tagħha li tara f'swieq potenzjal kbir bħaċ-Ċina. L-ekonomista Karm Farrugia kellu kliem ta' tifħir għal mod li bih iċ-Ċiniżi jinnegozjaw. ċiniżi jisimgħu taħsibhom mhumiex jisimgħu, jieħdu nota, imma ftit jitkellmu, imma meta tagħmel agreement magħhom iżommuh bil-pinna u l-klamar biex niftehmu. M'għandekx dubju fuqhom. Karmenu Farrugia spjega kif fil-waqt li d-dinja kienet mifnija bi problemi ta' riċessjoni ekonomika, il-poplu Ċiniż li magħhom laħaq ftehim il-gvern mexxa ekonomija li hija t-tieni l-ikbar fid-dinja wara l-Amerika u li mistennija tkompli tikber. Qatt ma kellhom riċessjoni, pereżempju ċ-Ċina qatt ma kibret binqas minn 6% kull sena. Aħna hawnhekk jekk nikbru b'0.5% nidhru grazzja. Bl-esperjenza kollha tiegħu l-ekonomista stqar li l-Ene Malta tant insab fi stat diżastruż li dan il-gvern għandu jaħtaf l-opportunità u joħloq kull possibilità ta' ftehim mal-poplu Ċiniż. Nies bħal dawn ġibhom għaliex huma serji jevitaw l-Ene Malta li jkollha tissellef, tinsiex l-Ene Malta hija straġi. Ġifieri l-Ene Malta għandha bżonn injection ta' flus u aktar minn share capital li ma jitħallas imax fuqu. U waqt bis-saħħa ta' dawn l-injection, meta l-Ene Malta tissellef li max tagħha jonqos. Jiġik l-Standard & Poor's u jibda jagħmellek riklam sabiħ. Sissa l-Standard & Poor's dejjem arqu l-Ene Malta. Karmenu Farrugia tenna li la investituri Ċiniżi qed jażlu li jinvestu fil-pjan ta' dan il-gvern għall-enerġija sinjal li dan il-pjan huwa għaqli u se jwassal għat tkabbir ekonomiku. Fid-dawl ta' dan min joqgħod ibeżża lin-nies bil-privatizzazzjoni tal-Ene Malta u min iżeffen fin-nofs filosofiji antikwati jagħmel aktar ħsara milli ġid. F'dina ċ-ċirkustanzi tal-lum, u min qed jitkellem fuq komuniżmu dan, ma jafx ilu. Moħ għadu jgħix xi 30-40 sena ilu.